riguardanti le voices. Jina naħseb il-parti t-tnejn kien ċar ħafna diġà dwar il-kwistjoni tal-invoices, din hija relazzjoni kummerċjali li hemm tiżesti bejn il-media link communications li hija kumpanija kummerċjali li tmexxa b'mod kummerċjali u entitajiet kummerċjali oħra illi jisponserjaw il-programmazzjoni, il-programmi fuq net television. U ta' kollu li jagħmel il-Partit Nazzjonali il-Media Link Communications li hija l-kumpanija kummerċja tal-Partit Nazzjonalista li topera fuq livell kummerċjali huwa kollu skont il-liġi. Jiena ma niddiskutix il-klijenti ma naħsibx li ħadd ma nitkellmx fi Media Link Communications għax hija kumpanija kummerċjali u allura ma nistax nitkellem fuq dak il-klijenti u x-klijenti ieħor.